Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia huwa kontra kull proġett soċjali li qiegħed jagħmel il-Gvern. Intervistat fuq Radio 101, D'Elia għal darb'oħra reġa' attakka lill-Gvern u lill-Prim Ministru Joseph Muscat għad-donazzjoni ta' 5 miljuni euro lil Puttino Cares mill-Fond taċ-Ċittadinanza b'Investiment. U l-Prim Ministru illi meta jidirlu jaqbad 5 miljuni mill-Fond tal-Passaporti biex jitih donazzjoni. Dwar il-proġett ta' housing soċjali b'nefqa ta' 50 miljun, D'Elia qal li dan se jkun selħa oħra għall-poplu. Xi units tal-housing li tantaw bżonnhom u ġejja ħadma oħra. Serqa oħra 50 miljun. Wara l-attakki fuq il-proġetti soċjali D'Elia prova jmeri sewwa magħruf meta qal li s-serplas ma jeżistix u li d-dejn qed ikompli jiżdied. Dan meta fl-aħħar rapport tal-Kummissjoni Ewropea ġie konfermat li Malta se terġa' tagħmel serplas u li d-dejn se jkompli jonqos. Saħansitra allega li l-Gvern mu jagħti xejn lill-poplu Malti u qed jisirqu bil-kontijiet li raħsu b'medja ta' 25%. Allega wkoll li l-faqar żdied meta sena wara oħra kompla jonqos bl-eluf. Konferma tal-qasma li qed għandu fil-partit, D'Elia reġa' wessa lid-dissidenti fil-grupp parlamentari biex jifqu jagħmlulu l-bsat hemm fir-roti. Però l-iktar ħaġa importanti wkoll illum mbagħad nitkellmu bleħen wieħed. Spiċċa issa iżmin ta' riflessjoni, spiċċa issa iżmin fejn kellna nirranġaw l-affarijiet li kellna nirranġaw ġewwa l-Partit Nazzjonalista u naraw dak kollu li kellu jsir f'dak li huwa r-ristrutturar tal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista ħajtkellem b'vuċi waħda, b'vuċi b'saħħitha. B'reazzjoni, il-Partit Laburista fisser l-intervent ta' D'Elia bħala wieħed negattiv minn kap f'paniku li mhux iħossu f'dat. Il-Partit Laburista żied jgħid li bilan li jiġbed warajh lin-Nazzjonalisti huwa tkellem bla doċċu mingħajr fatti f'idejh dwar numru ta' allegazzjonijiet fosthom dwar il-piż tad-dejn li naqas għall-inqas livelli fl-istorja u dawk friskju ta' faqar li niżlu għall-aktar livelli baxxi f'ħafna snin. Dwar l-akkużi ta' D'Elia li l-Gvern qed jisraq lin-nies, il-Partit Laburista qal li dan il-Gvern qed iħallas dak li saraq il-Partit Nazzjonalista fuq it-taxxa tal-karozzi u jħallas miljuni lill-pensjonanti li ma kellhomx pensjoni riveduta. Apparti dan, qed iħallas lill-ħaddiema tal-korpi u jħallas sara lill-Pulizija ċaħdu minna għal bosta snin.